Kont taf li l-anzjani li żjed li jħossuhom waħedhom fil-għaxijiet, fil-weekends u fil-vaganzi? Mhux waħdek tħossok waħdek, imma m'intix waħdek daqskemm taħseb. Aħna miegħek. Aging Matters. Kampanja imwassla lilkom minn riċerka ta' Caritas Malta. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. L-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. F'isem Ġesu l-għodwa tajba u l-ġurnata tajba. Ejjew naħtfu din l-opportunità ta' ġurnata oħra fil-ħajja tagħna li ringrazzjaw lil Alla liha nitolbu ħjejna ħalli fiha verament nagħmlu xi ħaġa sabiħa li bija nagħtu glorja lil Alla u nkunu ta' servizz għall-proxmu tagħna. Ejjew nagħtu bidu għal din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu, niftħu qalbna lih, ngħidulu grazzi lil Alla li qed joffrilna anke dalgħodu lil Ġesu fil-ħajja tagħna. Tolbu ħjejna ħalli ngħixu ħajja tajba, ħajja qaddisa. U nitolbuh ukoll jadirna fid-djufijiet tagħna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfridna d-dobitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla li tħares lil min jittama fik, mingħajrek xejn ma jiswa, xejn ma hu qaddis. Kattar fuqna l-ħniena tiegħek u kun int li taħkem fuqna u tmexxina ħalli niqdew tajjeb bil-ġid li għaddi, hekk li narfu norbtu ruħna minn issa mal-ġid li jibqa' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Levitiku. Il-Mulej kellem lil Mosè fuq il-muntanja Sinaj u qallu: imbagħad tot 7 ġimgħat ta' snin, 7 snin għal 7 darbiet li jġibu 49 sena u ddoqq it-tromba fl-10 ta' 7 xahar f'jum l-espjazzjoni u semmaw it-trombi martkom kollha. Tqazzu intom il-50 sena u tniedu l-ħelsien fl-art li l-kull min jammar fiha. Tkun is-sena tal-ġublew għalikom. Kull wieħed jerġa' għalli kellu u għal ma niesu. Tkun għalikom il-50 sena, is-sena tal-ġublew. La tiżraw u lanqas taħżdu milli tnibet l-art u anqas tiġbru l-għeneb midwili bla żbir. Għax hu żmien il-ġublew, żmien li għandkom tqazzu u tiklu mir-raba dak li trott l-art. F'din is-sena tal-ġublew kulħadd jerġa' lura li kellu. Meta tbih lil-għajrek jew tixtri minn għandu tafsux il-xulxin. Skont lat ta' snin mill-art mill-aħħar ġublew tixtri minn għand għajrek. Skont is-snin tal-att tal-uċċuħ tar-raba tiegħek ibelek. Aktar ma jkun fadal snin, aktar iżżid fil-ħlas.
U inqas ma jkun fadal snin, inqas tħallas. Għax qatt ta' uċuħ ikun qiegħed ibelek. La tafsux wieħed il-ieħor u jibżaw minn Alla tagħkom, għax jien il-mulej Alla tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Ifaħruk il-popli u Alla, ifaħruk il-popli kollha. Flimkien? Ifaħruk il-popli kollha, ifaħruk l-art kollha. Iħenna lina Alla u jberikna, iddawwar għal fuqna id-dija ta' wiċċu, biex jinarfu fuq l-art triqatek fost il-ġnus kollha is-salvazzjoni tiegħek. Flimkien? Ifaħruk il-popli u Alla, ifaħruk il-popli kollha. Jitennew il-ġnus u jannu bil-ferħ, għax triġi il-popli bis-sewwa, u l-ġnus fuq l-art inti tmexxihom. Flimkien? Ifaħruk il-popli u Alla, ifaħruk il-popli kollha. L-art tat il-frott tagħha, iberikna Alla, Alla tagħna. Iberikna Alla u tibża minnu l-art kollha minn tarfa l-ieħor. Flimkien? Ifaħruk il-popli u Alla, ifaħruk il-popli kollha. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa, għax tagħhom hija s-saltna ta' smewiet. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Erodi t-tetrarka semma bil-fama ta' Ġesu. U lil qaddejja tiegħu qalilhom dan Ġwanni l-Battista, iva, u qam mill-mewt. U minħabba fekk il-qawwa tal-mirakli qiegħda taħdem fih. Għax Erodi kien arresta lil Ġwanni l-Battista u qaflu l-ħabs u ħalli hemm minħabba Erodja mart ħoħ Filippu. Għax Ġwanni kien jgħidlu int lil dik ma tistax iżomma. Rid kieku joqtlu, imma kien jibża min-nies għax kienu jżommuh bi profeta. Meta wasal jum li fih Erodja għalaq snienu u bint Erodja ħarġet fin-nofs tisfel u oġbot lil Erodi. Għalhekk weda taħt ġurament li jagħtiha kull ma titolbu. U wi mowija minn omma qaltlu għatini issa stess rax Ġwanni l-Battista fuq platt. Is-sultant nikket, iżda minħabba l-ġurament li ħa u l-mistednin tiegħu ordna li tingħatala. U bagħat jaqta' rax Ġwanni l-Battista fil-ħabs. U ġiebu rasu fuq platt u tawwa li tfajla. U din ħaditha lill-omma. Imbagħad id-dixxipli tiegħu ġew, ħadu l-ġisem tiegħu u difnuh. U marru jagħtu l-aħbar lil Ġesu. Din li għadna kemm rajni hija l-kelma tal-mulej Ġesu. Tifħir lilek Kristu. L-ewwel qari tal-lum minn sorta li propju huwa f'postu għaliex qegħdin anki f'din is-sena tal-Ġublew. Il-Papa Ġwanni Pawlu II kien ħabbar fis-sena 2000, fis-sena tal-Ġublew tal-Fidwa, kien ħabbar li fil-sena 2025 se jsir ġublew ieħor. Il-ġublew tat-tama. Fil-fatt mbagħad kien għamel ieħor fl-2015-16 propju ila li xtaq li tingħata importanza fil-ħajja tagħna lil ħniena għax propju l-ġublew huwa li verament narfu dejjem iktar li mħabba u l-ħniena ta' Alla lina. U li din il-ħniena ta' Alla u verament qawwina biex aħna nduru lejn Alla, biex aħna nbidlu l-ħajja tagħna, biex aħna verament nindmu anke mill dawk l-affarijiet li ħafna drabi qed telfuna li nkunu fil-grazzja t'Alla ħalli ngħixu aħjar biktar intensità u biktar radikalità il-qdusija tagħna. Fil-fatt mbagħad sar dan il-ġublew kif qed ngħidu, il-ġublew li kellu jkun tat-tama, propju għaliex aħna waħda mill-esperjenzi sbieħ li għandna ta' Ġesu li ġie fostna hija din it-tama tantu hekk li San Pawli jgħid it-tama ma tqarraqx bina. It-tama u aħna il-koll kif jgħid il-Papa aħna pellegrini ta' din it-tama.
Aħna sabiħ li nkunu konxi li mixjin f'mixja lejn il-ġenna pajjiżna. Għax kif jgħid San Pawlu wkoll, aħna id-dar tagħna hi s-sema. U għalhekk sabiħ li aħna nżommu kontinwament lil nfusna f'din il-preżenza tal-Alla, għalhekk sabiħ li kontinwament inħarsu l-qudiem lejn din l-esperjenza, altru għandix taħsadna il-mewt, illa li aħna l-ħajja tagħna indirizzata lejn din l-esperjenza ta' Alla fil-ħajja ta' dejjem. Però għalhekk sabiħ li llum jien qed nagħmel l-esperjenza tiegħu. Jien qed nibni din l-intimità tiegħi ma' Alla ħalli jkun dan Alla permezz ta' Ġesu li jgħinni verament nimmottiva lil innifsi f'dak li hu tajjeb, f'dak li hu sinċir, f'dak li hu onest, f'dak li hu mħabba. U din is-sabiħ ta' din l-esperjenza anki tal-ġublew li qed niċċelebraw propju anki din is-sena li qegħdin fiha. Il-Vanġelu llum iġibilna ġrajja. Ġrajja ta' fejn dan Erodi l-ewwel nett il-kuxjenza baqgħet nigżu. Tiskanta kien qafel lil Ġwanni fil-ħabs, ma rridx jagħmillu ħsara x'kien jammiraħ, però fl-istess ħin mbagħad meta qatlu għax hawnhekk kien anki l-Vanġelu reġa' ġab l-istorja tiegħu, baqa' qisu bil-kuxjenza tnigżu. Tantu hekk li meta sema' b'Ġesu beda jgħid li dan Ġwanni l-Battista li qtilt. Reġa' ġifieri dik l-esperjenza li hu ma kienx onest miegħu innifsu meta ħa dik id-deċiżjoni, fil-fatt baqgħet tiġri miegħu u tkun f'qalbu tantu hekk li reġa' ħass li dan Ġwanni reġa' ġie. Imbagħad naraw din il-figura ta' Ġwanni l-Battista, figura li kif jgħid Ġesu meta tkellem fuqu għal dan se jkun l-ikbar wieħed li tnissel min-nisa. U qal x'eħsibtu ħriġtu taraw? Qasba tixxengel mar-rieħ. Ġwanni l-Battista jagħtina eżempju sabiħ ta' bniedem li kien kapaċi jemmen f'xi ħaġa u żamma u tħabat għaliha u saħansitra mit għaliha. Però s-sabiħ fil-ħajja tagħna dan hu l-eżempju kbir li jtina Ġwanni l-Battista li għat-tajjeb ma nistax jinnoħloq kompromessi, ma nistax kif qal inkun qasba li daqqa tajjeb u daqqa ħażin, daqqa lemm u daqqa law, imma nkun bniedem fejn jien il-prinċipji tiegħi, speċjalment il-prinċipji tiegħi jinsara l-onestà, it-tjubija, il-ħlewwa, l-imħabba. Ma nistax jien nikkompromettihom, ma nistax jien u llum saret waħda mill-martiri jien hekk ngħid, il-martiri tal-lum hija li ġaluk tistħi tkun nisrani. Iwaqqgħu kaċċajt għax tkun tajjeb. Iwaqqgħu kaċċajt għax inti tkun bniedem tal-Knisja. Però jien ma nistax verament hekk nikkomprometti ruħi biex noġob lin-nies ta' madwari kif ġralu Erodi stess minħabba l-oħrajn, il-gvernatur l-oħrajn ma rridx jaqaċċajt. Jiena dak li jgħin inkun sod huwa dan Ġesu li jien ħaddant fil-ħajja tiegħi tantu hekk li San Ġwanni l-Battista dan hu s-sabiħ tiegħu li kien il-bidu ta' esperjenza ta' ħafna qaddisin li batew il-martirju propju għax ma ridux jixfdu lil Ġesu. Minkejja li anki min qiegħed jarhom u jiġġudikhom talabhom biex jagħmlu dan. Però kienu lesti jmutu għal Ġesu. Jiena ovvjament jista' jagħti il-każ li jkolli mmut għal Ġesu, però kemm ikolli okkażjonijiet li fihom irid immut għalija nnifsi biex inżomm il-Ġesu ħaj fil-ħajja tiegħi, biex nibqa' nagħti xhieda tiegħu. Altru għandix nistħi rott salib, pereżempju nitlaq fuq karozza tal-linja, jew nkun se niekol anki mal-ħbieb ir-rott salib għax nistħi għax ħadd ma jroddu. Altru għandix verament jien nistħi nagħmel it-tajjeb u mmur il-Knisja għax verament nixtieq inżomm dan ir-rapport tiegħi ma' Ġesu, però kemm sabiħa li jiena jkolli l-kuraġġ, ngħidilkom esperjenza darba jien kont kappillan, hekk kemm laqtitni din u vera ilha snin din, però laqtitni ħafna. Da jien darba kont qiegħed inqara f'parroċċa fejn kont u bdew deħlin in-nies. U f'mosthom daħlet fajla qalt li għax għandi l-ġuvna qalt li baqa' barra ma jridx jidħol iqer. U għaddiet, u mbagħad spiċċaw in-nies u mort biex nagħlaq il-bieb tal-Knisja. U daħal wieħed hawn u żamm l-bieb għall-importa fader nidħol il-qer, għatlu mela le sieħbi. U daħanna u qabel ma qara raw għalli fader għalli għax jiena kont hemm barra nistenna tfajla x'ma rridx nidħol, għalli u f'mument minnhom rajt koppja anzjana bil-bastun iżommu ma' xulxin deħlin il-Knisja u għattara naqra għaddaw l-anzjani
għad kemmu maħerqanin li jidħlu knisja, jiena li blaħ li minix kapaċi nagħmilha din, għalli mbagħad rajt żagħżugħ. Għalli l-istess b'ċertu ħeġġa diħla u għattara naqra kida żagħżugħ diħla u rajt tifel jiġri biex jidħol il-knisja. Għattara naqra jien li blaħ li minix kapaċi nara fil-Ġesu, għalli u ddeċidejt li nidħol inqerjina wkoll. U hekk għad dak il-ħin, għattara naqra ġifieri mur ngħidlu dak it-tifel, dak iż-żagħżugħ, dik il-koppja anzjana li bil-eżempju tagħhom għanqlu dan il-żagħżugħ li kien fil-karozza ipejjeb is-sigarett, però ma rridx jidħol ġewwa fil-Knisja. Kemm grazzja kbira meta aħna ikollna l-kuraġġ nagħtu xhieda tal-fidi tagħna, ta' dak li verament nemmnu fih. U għalhekk anki fil-familji tagħna, fuq il-postijiet ta' xogħol, u anki fil-familji tagħna qed insibuha jibsa, illum anki maħutna mal-kuġini, mal-familjari, anki nkunu flaqad bejnietna fil-familja, anki l-mod kif jitkellmu anki fuq il-Knisja, fuq il-fidi, u jiena rrid verament bimħabba u biprudenza niddefendi dan l-aġir tajjeb ta' ħajja nisranija, għaseb wara fuq il-postijiet ta' xogħol. Pereżempju l-onestà tiegħi, il-fatt li jiena waqt li ħadd ieħor jista' mhux dejjem ikun onest f'dak li jagħmel, jiena f'ħidmi rrid nagħti xhieda ta' onestà vera. Temmi grazzja kbira li aħna fuq il-postijiet ta' xogħol inkunu mezz ta' fedeltà fit-tajjeb għall-eżempju ta' ħadd ieħor. U anke fil-laqgħat soċjali tagħna, anke fil-laqgħat soċjali tagħna, kemm importanti li aħna verament nuru li aħna nemmnu f'ċertu affarijiet u ċertu prinċipji, anke meta f'kumitati, f'laqgħat jiddiskutu ċertu affarijiet u ċertu programmi u ċertu attivitajiet li aħna nkunu kapaċi iva nitkellmu għal dak li ju sewwa, għal dak li ju tajjeb, għal dak li ju onest. Nirringrazzjaw lil Alla li aħna qabilna ġew bosta qaddisin ibda minn dan San Ġwan il-Battista u qaddisin oħra li tawna eżempju bil-fedeltà tagħhom lejn Alla, bil-fedeltà tagħhom fl-imħabba. Minkejja li anke din mhux dejjem poġġiethom fuq wiċċ l-idejn. Minkejja li dan mhux dejjem ġabilhom iċ-ċabxib tan-nies. Imma din hi s-sabiħ ta' meta jien inħaddan il-Ġesu u verament inkun kapaċi nżommu fil-qalb tiegħi. Għax perswas li dan huwa tajjeb u dan it-tajjeb li qed jagħmel il-ġid u nixtieq li nista' ngħaddih il ħadd ieħor. Ninsabu fil-preżenza tal-Alla, dan Alla li jħobbna li jixtieq ilna l-ġid, ejjew induru lejh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbiet tagħna. Nitolbu l-ewwel għall-qdusija tiegħu il-Papa, anke b'mod speċjali llum u għada f'din il-laqgħa tiegħu maż-żgħażagħ, ħalli dan il-ġublew taż-żgħażagħ qed isir bħalissa f'Ruma ikun ta' grazzja għalihom, ta' grazzja għall-Knisja u anke ta' grazzja għall-Papa, ħalli verament ikun mument li jgħin lil dawn iż-żgħażagħ jiskopru dejjem iktar is-sbuħija tal-ħajja nisranija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-familji tagħna. Saħħaħna fl-imħabba u fir-rispett ta' bejnietna. Għatina l-grazzja li fid-djarna jkollna il-preżenza tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li dalodu qabu muġuha, morda, ma jifilħux, fl-inkwiet, biex tagħtihom il-faraġ tiegħek, tagħtihom l-għajnuna tiegħek, ħalli huma wkoll isibu il-paċi f'qalbhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li wednihom it-talba tagħna. Ħoħsibhom mulej u għatihom il-barka tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-eżis mejtin tal-familji tagħna. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Xieraq illum is-sib ta' jew induru lejn il-Madonna u nitolbu għatieħu ħsiebna u tħarisna. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imberkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen.
Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lejn li bejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, aħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqamu lej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti tajtna bit miftuħa u bil-qawwa tal-grazzja tiegħek għamel li dawn il-misteri tas-sema iqazzuna fil-ħajja ta' issa u jwassluna fil-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullu mkien irroddulek ħajr. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifkir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna rroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswinna għas-salvazzjoni tagħna permezz ta' ibnek Ġesu. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin, aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb intennulek. Qaddis, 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 qaddis. qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, Ismawit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għola ta' smawit. Imbirek minn ġej fissem il-mulej. Osanna fl-għola ta' smawit. Qaddis tas-sewwint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġarat il-ħajr ta' li d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal-bledmin kollha għal-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan li għandna fostna huwa Ġesu li ben ta' Alla, li bimħabba qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Lew, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-Isqof Anton, mal-Isfijiet, mas-saċerdoti, mal-reliġjużi, mal-persuni konsagrati, mal-miżżewġin u mal-imamdin kollha. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu flimkien u bil-qalb. Bissjena li inti fis-smawit, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema ejda fl-art.
Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Għafrinna d-nubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u leħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwit. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tat-tisa tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrid fiha int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nofru li xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewtijek kifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħażin. Żomni dejjem fidili l-komandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu li qed joffri bimħabba lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Ħenina aħna li ġejna mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jistħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, istejt kelma waħda u ruħi tkun infeqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu tqarbinna mulej b'dan is-sagrament tas-sema li hu t-tifkir għal dejjem tal-passjoni ta' ibnek. Għamil li dan ir-rigal li hu tajunna b'imħabba bla qis ikun jiswa għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nbirku l-mulej, nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq
knisja.mt/donazzjonijiet. Il-medja soċjali hija mezz li biha kulħadd jista' jikkomunika u jżomm kuntatt. Imma kont taf li xi anzjani li jgħixu weħidhom iħossu li din qed toħdilhom il-ftit ħin li jkollhom mal-familja. Meta tkun qed qatta ħin ta' kwalità ma' ħaddieħor, evita li tuża l-mobile bla bżonn. Mhux waħdek tħossok waħdek, imma m'intix waħdek daqskemm taħseb. Aħna miegħek. Aging Matters. Kampanja imwassla lilkom minn riċerka ta' Caritas Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna smat tal-btana, eħlesejna u qafmana, glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Santissima urin li inti omna, għalik ismat tal-btana Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħanna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubitna, eħlisna mid-nar tal-infen. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġel Gabriel ħabbar Sidna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawijiet titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semej fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrilna d-dnubietna bħalma naffru lil minu ħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni għamlu. Slima lik Marija bli razzom li għal-mulejmijek imberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli razzom li għal-mulejmijek imberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli razzom li għal-mulejmijek imberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli razzom li għal-mulejmijek imberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli razzom li għal-mulejmijek imberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli razzom li għal-mulejmijek imberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli razzom li għal-mulejmijek imberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli razzom li għal-mulejmijek imberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli razzom li għal-mulejmijek imberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli razzom li għal-mulejmijek imberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik isma tal-btana, Ġesu twilet għalina li tkun bniedem bħanna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubitna, eħlisna mid-nar tal-infen. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tal-ferħ. Meta Sidna Marija marettejna qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semej fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrilna d-nubietna,
palma nafru l-minuħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Glorja għal-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima urina li inti omna, talik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna minna tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tal-ferħ, meta sidna Ġesu twilet fl-ar ta' Betlem. Missierna li jinti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semej do fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, affrilna d-nubitna, palma nafru l-minuħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa,
Umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Gloria Amen. al-Missir, il-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urena li inti omna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tikuni bniedem bħanna. U Ġesu tijie jaffrinna d-nubitna, eħlisna minn-nar tal-infen. U l-ġenna l-erwih kolla, specialment dawk, l-aktar għandhom bżon tal-ħnina tijek. Raba misteru tal-ferħ. Meta Sidna Marija u San Giuseppe prezentaw l-binom Ġesu fit-tempju. Missierna li jinti fis-witi tqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semej do fl-art. Ħobżna ta' kull-jum matina l-lum, affrinna d-nubietna palma nafru l-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzom li għal-mulejmiet, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzom li għal-mulejmiet, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzom li għal-mulejmiet, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzom li għal-mulejmiet, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzom li għal-mulejmiet, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzom li għal-mulejmiet, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzom li għal-mulejmiet, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzom li għal-mulejmiet, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzom li għal-mulejmiet, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzom li għal-mulejmiet, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Gloria al-Missir u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina tikun bniedem bħanna. U Ġesu tijie jaffrinna d-nubitna, eħlisna minn-nar tal-infen, u l-ġenna l-erwih kolla, specialment dawk l-aktar għandhom bżon tal-ħnina tijek. L-ħames misteru tal-ferħ. Meta Sidna Marija u San Giuseppe tilfu l-binom Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-semej do fl-ard. Ħobżna ta' kull-jum matina l-lum, affrinna d-nubietna palma nafru l-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzom li għal-mulejmiet, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzom li għal-mulejmiet, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzom li għal-mulejmiet, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzom li għal-mulejmiet, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzom li għal-mulejmiet, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzom li għal-mulejmiet, imberkin di fost nisa,
u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana. Slima lik li kinajtu li xaħna turfnatu li tefa. Li let nitnedu, aħna nibku nofu f'dar arwit ta' dmuħ. Ejja mela fukatatana dawwalina u klejnejtiek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa. Bis-siena li jinti fis-smewit, jitqaddis ismejk tiġi saltnatek, ikuli tritint kif is-semej do fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrilna d-nubietna palma nafru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħ l-isna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja l-Missier, l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal tagħna. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja Talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li ġiet safja. Itlob għalina. Om li ġiet nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-seba. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-immigranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Ajununa tal-insara. Itlob għalina. Sultan tal-anġli. Itlob għalina. Sultan tal-patriarki. Itlob għalina. Sultan tal-profeti. Itlob għalina. Sultan tal-apposti. Itlob għalina. Sultan tal-martri. Itlob għalina. Sultan tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultan tal-verġni. Itlob għalina. Sultan tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultan amnissa minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultan amtella s-sema. Itlob għalina. Sultan tal-Rosarju mqaddis. Itlob għalina. Sultan tal-familja. Itlob għalina. Sultan tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobijiet tad-dinja. Afrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobijiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobijiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddejja tijek muli Alla nitolbuk. Ningawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ il-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa
u ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħażina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li l-ek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għalanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denin. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Sant Rocco, Itlob għalina. San Paul Messina, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intkom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu lill-Alla lina. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak krepitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-salman għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqadsa tiegħu, imbirek id-dem għażlin tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqadsa Immakulata Konċessjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tiegħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Om, imbirek San Giuseppe Arus Kassismu tagħha, imbirek l-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.